Malar tgħaddi l-ġurnata, malar sar jgħaddi l-ħin, u meta suppost norqdu, sirna nibqgħu imqajmin. Għax għalkemm fil-għaxija jidlam, mhux biss nixħalu d-dar, mhux biss nixħalu t-toroq, sirna nixħalu anke swar. Għax għalkemm fil-għaxija jidlam, mhux biss nixħalu sptar, nixħalu dak il-bini, b'ħafna botos kbar. Għax għalkemm fil-għaxija jidlam, noħolqu d-geġwiġija, nixelu il-pajjiż, b'ħafna dwar qawwija. Għax qabel ftit snin ilu, konna nixħalu xema, u llum bid-dawl li għandna, nittantaw nixħalu s-seba. U jekk dad-dawl se nkomplu nżidu, min ħażin sejrin għall-ar. Għax minn flok jasal bil-lejl, se jkollna biss binar. Għax fil-għaxija jkun imdawwal, b'ħafna dwar artifiċjali, u l-dlam qed jisparixxi, u din mhux naturali. Tlajt fuq il-bejt il-bieraħ biex nara l-Milky Way, u minħabba dwar fejn noqgħod ma stajt nara kważi xejn. Mort f'post bla light pollution, selmun li mġiebaħ bej, u hemm stajt nara l-kwiekeb. Nurik jekk ma tafx fejn, kieku Ġesu twieled din is-sena, b'dan id-dawl li konna straġi, għax l-istilel moħbija, għaddej joslat hemmaġi. L-insed b'dan id-dawl fajnejh, itir bla ma jafx hemm, jitkaħħal ma xi jarblu, u jmut fadira demm. Ħalu ħafna ħlejja, ta' kull għamla ta' kull qies, jitilfu d-direzzjoni, torta d-dawl li xelu n-nies. B'dan id-dawl artifiċjali, id-dinja qed tajt qajma, id-dinja tixtieq torqod u jkollha tibqa' mqajma. U please ippermettuli, naqsam magħkom dan l-inkwiet, bid-dawl li qed nixagħlu qed nitfu smewiet.